Konferma li l-Kummissarju l-ġdid tal-Korp tal-Pulizija Angelo Gafà preżenta l-istruttura l-ġdida li biha se jkun qed jaħdem il-Korp fejn fost oħrajn żammiegħu lill-Assistent Kummissarju Ian Abdillah. Dan issa tpoġġa bħala direttur fil-Korp responsabbli mill-informatika u t-teknoloġija tal-komunikazzjoni. Din il-ġimgħa meta xiegħed fil-qorti Ian Abdillah ma kienx kapaċi jwieġeb għaliex ma investigax il-Panama Papers, għaliex ma investigax lil Keith Schembri u għaliex ma investigax lil Konrad Mizzi. Iżda għal dawn id-domandi tal-Bord tal-Inkjesta Pubblika li qed tinvestiga l-qtil ta' Caruana Galizia, Abdillah ma kienx kapaċi jwieġeb. Apparti Ian Abdillah, Gafà se jkollu 4 diretturi oħra li kollha jwieġbu għaċ-Chief Corporate Services Officer, pożizzjoni ġdida li għadha trid timtela u li se tieħu post il-kariga ta' kap eżekuttiv. NetNews ra kopja ta' din l-istruttura l-ġdida tal-Korp li issa se tkun qed tinkludi żewġ deputati kummissarji u mhux 4. Dawn huma Antwan Qasa responsabbli mill-investigazzjonijiet u Carmelo Magri li se jżomm il-ħidma operattiva li tinkludi fost oħrajn id-distretti, l-arajju u t-taqsima ta' traffiku. Ix-xogħol tal-muturi li fl-aħħar ġimgħat kien taħt il-lenti minħabba skandlu kbir li faqqa se jibqa' fidejn Lejsi Nazzareno Grixti. Kif kien tħabbar diġà l-Assistent Kummissarju Alexandra Mamo se tmexxi t-taqsima ta' kontrarjati ekonomiċi responsabbli fost oħrajn mill-ħasil tal-flus. Taħt Lejsi Dennis Tewma se jinħolqu sezzjonijiet partikolari responsabbli mill-vjolenza domestika, vjolenza abbażi tal-ġeneru u reati ta' mibeda. Intant eżatt ma li żvelajna dawn it-tibdiliet kienu għexieren il-pulizija li kkuntattjaw il-Kamra tal-Aħbarijiet tagħna biex ikellmuna rigward transfers vendikattivi li saru fl-aħħar sigħat, dan apparti l-fatt li l-ases qed jitħallew bla riżorsi u l-pulizija illi għadhom kif daħlu fil-korp ħafna minnhom tpoġġew f'taqsimiet speċjalizzati.